Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar numru ta' inċentivi u skemi sabiex jgħin lin-negozji fl-irkupru mill-pandemija. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-Berġa ta' Kastilja indirizzata wkoll mill-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli. Il-Prim Ministru rrimarka l-isfidi li affaċċjaw in-negozji tul l-aħħar ġimgħat minkejja li issa bdejna mexjin lejn it-triq għan-normalità. B'hekk tenna li dan il-Gvern qed iħabbar pakkett ta' għajnuniet diretti li ammonta għal 20 miljun euro u li mhux biss se jgħin lin-negozji iżda anke se jsaħħaħ lil ħaddiem. Illum qegħdin inħabbru pakkett ta' għajnuniet diretti li ammonta għal 20 miljun euro oħra. Fl-istess ħin 78 miljun euro f'tax credits illi setgħu jintilfu se nestendulhom it-terminu tal-validità tagħhom sabiex ikunu jistgħu jibqgħu jiġu utilizzati min-negozji. Fil-fatt spjega kif dawn it-tax credits se jkunu estiżi għal 3 snin li ġejjin sabiex jiġi assigurata aktar likwidità lil 8861 negozju li qed igawdu minn dan il-benefiċċju. Il-Prim Ministru rrimarka kif dawn l-inċentivi se jkollhom żewġ għanijiet primarji. L-inizjattivi li qed inħabbru llum għandhom żewġ għanijiet. Li nassistu u li ninċentivaw l-investiment. Min-naħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli spjegat l-għajnuniet li se jkun qed jinvolvi l-pakkett 20 miljun euro. Apparti għotja ta' 1000 euro l dawk in-negozji li se jibqgħu magħluqin wara l-10 ta' Mejju, il-Ministru Dalli ħabbret l-estensjoni tal-iskema tal-Malt Enterprise li tgħin fil-ħlasijiet tal-kirjiet u l-kontijiet tad-dawl. Stendu l-għajnuna fuq il-kirjiet b'50% oħra ma' dak li diġà ħallasna fl-iskema tas-sena li għaddiet. Din l-estensjoni fil-fatt ser tapplika għal dawk in-negozji kollha li jirċievu is-supplement tal-paga. Dwar l-għajnuna fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Ministru Dalli spjegat li din se tibqa' tingħata għax-xhur ta' Ġunju, Lulju u Awwissu u s-sussidju se jkopri sa massimu ta' 50% tal-kont tagħhom. Intant bħala parti minn dan il-pakkett ta' għajnuna tħabbru inċentivi biex tiġi stimulata l-ekonomija ta' pajjiżna u timbotta l-qudiem ir-reġenerazzjoni tan-negozji. Il-Ministru Mirjam Dalli spjegat kif l-iskema magħrufa bħala Change to Grow qabel magħrufa bħala l-Business Re-Engineering and Transformation Scheme issa se tkun qed toffri għajnuna doppja minn 5,000 euro għal 10,000 euro. Spjegat ukoll kif l-iskema Restart se tgħin in-negozji jerġgħu jqumu fuq saqajhom wara li esperjenzaw tnaqqis fl-attività kummerċjali. B'din l-iskema ser inkunu qegħdin ngħinu biex niffinanzjaw sa 5,000 euro għal servizz ta' advisory li mbagħad jista' jirdoppja għal 10,000 euro fil-fażi ta' implementazzjoni ta' din l-inizjattiva kummerċjali. Permezz tal-Malt Enterprise se jiġi varat ukoll programm speċjali li joffri għajnuna psikoloġika minn esperti u professjonisti lill-imprendituri li għaddew minn żmien diffiċli jew tilfu in-negozji tagħhom. L-aħħar skema magħrufa bħala l-Smart and Sustainable Investment Scheme se tkun qed tistimola l-investiment minn kumpaniji f'setturi differenti lejn ekonomija aktar sostenibbli, diġitali u ħadra. Fil-fatt permezz ta' din l-iskema, negozji u kumpaniji se jirċievu għajnuna sa massimu ta' 50,000 euro. Dawk li qed jinvestu f'għawdex se jkunu qed jingħataw aktar għotjiet finanzjarji bil-qudiem. Kull min jixtieq aktar informazzjoni fuq dawn l-iskemi u inċentivi jista' jagħmel dan billi jżur is-sit tal-Malt Enterprise regeneration.maltaprice.com jew iċempel il-Business First fuq in-numru 144.